Spezia 2, Juventus 3, John Paul. Wara ħafna kedet, wara ħafna paċenzja, wasal l-ewwel rebħu fil-lig. Il-propinjoni tiegħek in ġenerali wara din logħba llum il-lejla. Ifhem, għalkemm irbaħna llum xorta għadna mhux qegħdin naraw il-Juventus li aħna ndorrijin bihom f'dawn l-aħħar snin. L-boħra li rġajna morna minn fuq għal-raba darba jekk minn istejjer żball u rġajna morna minn taħt biss illum għal-grazzja Alla irnexxinna nerġgħu dawn ir-riżultat favur tagħna. Ekku. Forsi kien hemm xi plejers li spikkaw għalik illum tgħid kienu ma kienx għal dawk nasa ma konniex nieħu l-lejla. Ifhimni, overall xorta ma ngħidx li kien hemm xi plejer l-impressjona ħafna, però naħseb il-gowl ta' Chiesa li anke l-azzjoni bdijaw kważi minn badu mitluf irnexxina naħolqu okkażjoni ta' gowl, reġgħet mal-frikaxxa u skurja l-balun u naħseb dak is-salvataġġ ta' Locatelli minn fuq il-linja li l-aħħar li konna mmorru triwhom minn taħt, naħseb ukoll kien turning point fil-logħba. Sewwa. X'taħseb mill-fatt li ma naħsibx li ġenu taħjina biss, ħafna mill-logħb li rajna f'dan l-istaġun s'issa, hemm mumenti anke ma' timijiet avversarji ta' dan il-livell bħal Empoli, Udinese, Spezia, li jkun hemm ċerti mumenti fil-logħba li nkunu qegħdin nieħdu dejjem fuqna. Taħseb li hija tattika ta' Allegri jew inkellem xi ħaġa li mhix qed tiklik hemmhekk. Ma naħsibx li hija tattika ta' Allegri, naħseb iktar hemm xi ħaġa li mhux qed tiklik jew nuqqas ta' konfidenza ma nafx fil-players li ma nafx kważi t-tim huwa l-istess tim li kien dawn l-aħħar snin warajt telaq Ronaldo imma ġibna players mhux li biddilni ħafna tim warajt telaq Ronaldo tlifna dak il-player li minn hemm minn hawn dejjem kważi jsiblek ballun naħseb f'dawn il-logħbiet li rajna s'issa naħseb dak in-nuqqas ħassejni ftit għax jisu player li jsiblek dak iċ-ċans u jdaw u biex joħloq okkażjoni ta' gowl. Jisu bħalissa mhux qed nara fit-tim tal-Juventus, għalkemm nemmen li hemm players li għandhom il-potenzjal li suppost jagħmluha din biex ta' xogħol imma s'issa għandna mhux qed naraw, sfortunatament. Bilt ma' sostituzzjoni li tagħmel Allegri l-lejla. M'għandix ingol ngħidlek. Għalkemm naħseb xi nkun minn taħt kieku ma kontx naqla l-kien, kont indaħħal il-Morata xorta, imma ma kontx naqla l-kien, kont naqla plejer ieħor. Eżatt, u forsi nifhem dik hija waħda mill-tattik li Allegri li dejjem isu qatt ma jmur għal. Eżatt, jibsa jisu jagħmel ma jmurx waraw. Eżatt. Fuq. Il-logħba li jmiss, John Paul, x'qed tistenni u kellha x'tixtieq tara aħjar mill-prestazzjoni tal-lejla? Nixtieq li jekk inkunu fil-vantaġġ, nkunu kapaċi nibqgħu nżommu il-vantaġġ. Naħseb il-logħba tas-Sampdoria mhux ħatkun ħafifa. Kif qed nilagħbu bħalissa naħseb ma l-ebda tim ma ħajkollha logħba ħafifa. Naħseb hemm bżonn il-players ikollhom iktar konfidenza. Jekk ikollhom il-konfidenza u jagħmlu fihom infushom ma nemminx li nistgħu nitilfu għas-Sampdoria. Sewwa. Tajb ħafna John Paul, grazzi ħafna tal-intervent tiegħek illejla. Grazzi tal-li segwejtuna, nagħmlu il-bandita. Thanks.